Inħarsu l-qudiem lejn żmien eċitanti bl-irkupru ekonomiku tal-pandemija. Dan kien kliem il-Prim Ministru Malti Robert Abela fit-tmiem summit tal-Kunsill Ewropew li kien mifrux fuq jumej fi Brussell dwar l-irkupru ekonomiku tal-Unjoni Ewropea f'dak imsejjaħ bħala Next Generation EU. Il-mexxejja Ewropej qablu kif dan il-pjan ta' rkupru ekonomiku għandu jkun imsejjes fuq tranzazzjoni ambjentali u dik diġitali. Waqt dan il-Kunsill Ewropew, il-mexxejja tal-Istati Membri tkellmu dwar l-immigrazzjoni fejn hawnhekk qablu kif l-Unjoni Ewropea se tkompli tintensifika l-kooperazzjoni mal-pajjiżi minn fejn jiġu l-immigranti fil-pajjiżi Ewropej. Il-Kunsill qabel sabiex il-Kummissjoni Ewropea taħdem qrib mal-Membri Stati sabiex fl-aħħar ta' din is-sena ikun hemm pjantazzjoni għal dawn il-pajjiżi minn fejn jiġu l-immigranti. Il-mexxejja qablu li dan isir sabiex ma jkunx hemm telf ta' ħajjiet u sabiex tonqos il-pressjoni minn fuq il-fruntiera tal-Ewropa. Dwar il-Libja, il-Kunsill Ewropew tal-appoġġ tiegħu lejn il-pjan ta' paċi fil-Libja li se jwassal biex ikun hemm elezzjoni ġenerali fl-24 ta' Diċembru li ġej. Dwar dan is-suġġett, il-Prim Ministru Robert Abela saħaq kif pajjiżna għandu jkompli jsaħħaħ il-vuċi tiegħu mal-istituzzjonijiet Ewropej. Tħaddidna dwar it-tema tal-Libja. Hemmhekk konna il-vuċi tal-Istat Libjan ġewwa l-Unjoni Ewropea u poġġejna il-diversi perspettivi li għandha l-Libja, id-diffikultajiet li għaddejja minnhom hija stess imma wkoll x'kapaċi toffri l-Libja. U għalhekk illi nemmen li dal-ispirtu ta' Malta bħala vuċi b'saħħitha fih dan l-istituzzjonijiet Ewropej iridu nibqgħu insaħħuh bekk inħarsu l-qudiem ukoll għal żmien li ngħid huwa wieħed eċitanti għaliex qed inħares ħafna lejn xhur li ġejjin l-irkupru post-pandemic, il-post-pandemic recovery u nħarsu għal aktar affarijiet tajbin għal pajjiżna. Dan is-summit tal-Kunsill Ewropew kien ikkaratterizzat minn battibekki dwar il-liġi kontroversjali kontra l-LGBTIQ fl-Ungerija, immexxija minn Viktor Orban. Dwar dan, Dr. Abela tkellem kif huwa kburi li f'dan il-qasam pajjiżna jinsab fuq quddiem. Kwistjoni ta' drittijiet ċivili wkoll fil-kuntest tal-emendi fil-liġijiet li għamlet l-Ungerija li jolqtu drittijiet ċivili kienet diskussjoni taħraq. Hemmhekk li tara kemm dal-aspett jibqa' wieħed tant importanti. Kburi wkoll li pajjiżna fil-qasam tal-drittijiet ċivili dejjem kien fuq quddiem net kien ċempjon ta' dawn id-drittijiet. Fil-fatt qabel il-laqgħa tal-Kunsill Ewropew, il-Prim Ministru Robert Abela flimkien ma' 15 il-mexxej Ewropew ieħor iffirma ittra ta' dikjarazzjoni b'saħħitha favur id-drittijiet ta' persuni LGBTIQ+.